Dak li llum huwa proġett pilota frott riċerkaturi żgħażagħ fl-Università se jsir parti mit-tamir li tuża Clean Malta biex iżomm lil pajjiż nadif. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela waqt il-konferenza nieħdu ħsieb pajjiżna. Permezz ta' din it-teknoloġija bl-użu ta' drones se jibda jinġabar skart li jintrema f'postijiet li mhux faċli tasal għalihom. Ma' TVM News ir-riċerkatur fl-Università ta' Malta, Gabriel Healy, jispjega x'se tinvolvi din it-teknoloġija ġdida. Nintajru drones bl-intelligenza artifiċjali naraw x'tip ta' skart hemm, nimmepjawh fuq mappa u din id-data kollha tintbagħat ġa control room tad-diviżjoni tal-indafa. Dawn kull se jaraw fejn hemm iż-żibel u jimmaniġġjaw fejn ħajbagħtu n-nies biex imorru jiġbruh. Id-Direttur Ġenerali ta' Clean Malta Ramon De Guara spjega ma' TVM News kif dan il-makkinarju se jkompli jgħin fil-ħidma biex jinġabar l-iskart. Ħabbar ukoll li Clean Malta għaddejja b'ħidma fuq proġetti ta' kontenituri akbar, latrini pubbliċi li jitnatfu b'robotika u sea robots għat-tindif tal-baħar. L-investiment li qegħdin nagħmlu huwa li ma jħammitx. Jiġri l-makkinarju tagħna ma jħammitx. 89% tal-makkinarju li qegħdin naraw hawnhekk illum jaħdem kollu bl-elettriku. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li fit-turiżmu ninsabu f'kompetizzjoni ħarxa u kontinwa għal turisti ta' kwalità u għalhekk l-importanza tal-indafa. Faħħar il-ħaddiema ta' Clean Malta u nota li kienu ilhom ma' 30 sena bl-istess kundizzjonijiet tax-xogħol. Qal li kien dan il-Gvern li fi ftit ġimgħat indirizza ħtiġijiet tagħhom u tejbilhom il-kundizzjonijiet. Qal li dawn il-ħaddiema jwettqu xogħol li jiswa daqs mitqlu deb biex pajjiżna jinżamm nadif u sabiħ. Qal li ż-żamma tal-indafa pubblika sa ftit ilu ma kienx punt b'saħħtu iżda grazzi għal Clean Malta l-affarijiet qegħdin jinbidlu. Is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield qal li dik tal-lum hija rivoluzzjoni teknoloġika fil-qasam tat-tindif u qal li l-mertu tal-indafa pubblika huwa tal-ħaddiema. Aħna nibqu ninvestu fil-ħaddiema fil-fatt matul is-sena li għaddiet permezz tal-ftehim kollettiv kellna pagi u kundizzjonijiet aħjar u daqskemm aħna ninvestu fit-teknoloġija u ninsabu fuq l-qadba ta' rivoluzzjoni teknoloġika hekk ukoll irdu nibqu ninvestu fil-ħaddiema. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li l-ħidma ta' Clean Malta tfisser pajjiż ħafna aktar nadif bi preżenza kontinwa tal-ħaddiema u tad-dipartiment fit-toroq. Qalet li fejn hemm l-indafa hemm aktar rispett, hija wedet aktar appoġġ b'investiment fil-makkinarju u fil-ħiliet tal-ħaddiema.